Insellmilkom. Illum, il-ħamis l-ewwel ta' Jannar, infakru s-solennità ta' Marija Omm Alla u l-Jum Dinji tal-Paċi. Nilqawkom għall-ewwel quddiesa f'din is-sena l-ġdida mill-Kappella tad-Dar tal-Providenza ġewwa s-Siġġiewi. Imexxi din il-quddiesa l-Arċisqof Charles Scicluna. Jikkonċelebraw Dun Martin Mikallef u Dun Joseph Mifsud, l-Arċipriet tal-Parroċċa tas-Siġġiewi. Preżenti wkoll residenti u impjegati tad-Dar tal-Providenza. L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu Amen. Glorja l-Alla fil-oli tas-smewiet! Alexia, x'kemm se tajjat? Se tqajjem lill-qassis qabel riġna kien ġaber jagħti bir-ras fis-sagristija? Imma Max, irridu nibdew il-prietka bit-tħabbira tal-anġli u l-anġli żgur li ma ħabrux it-tweli ta' Ġesu Bambin bleħen baxx, imma b'vuċi għolja kien hemm tnabar, trumbetti, lob tan-nar fis-sema. Dak x'timmaġina int fil-lejl tal-miliet la kien hemm tnabar u wisq anqas lob ta' nar. Nasib itħawwat mal-festa tar-raħal. Dak il-lejl l-anġli kantaw flimkien. Mhux b'vuċi għolja imma bilna ħelwin. Dik id-differenza. Reġu, dejjem jimmedita, dejjem tgħidli biex noqgħod kwieta. Tiftakar 15 ilu xi prietka għamiltli fil-bitħa tal-iskola wara li fl-aħħar irnexxieli inġib somma tajba u qomt nifra u nġabġab waqt il-lezzjoni. Tajt qatal il-kulħadd u l-allima wara tak ħafna aktar somhom biex iżommu kwieta. Jien kwieta ma tarax. Mhux li kien. Imma Alexia, kultant is-silenzju u l-aħjar mod biex nisimgħu. Nisimgħu xiex? Bħal il-bikja ta' Ġesu Bambin fil-maxtura, il-ħoss kwieta tama f'qalbna. Għalhekk il-messaġġ tal-paċi tal-miliet irridu nwasluh b'vuċi ferriħa imma kalma. Ara, ħanerġa' nipprova.
Glorja l-Alla fil-oli ta' smewiet. Ftit aħjar. Imma ngħid jien Max, kif konna aħna tnejn kwieti, ma nkunux inkunu tedjanti flimkien. Forsi, imma kieku konna tnejn storbjużi, murrod bina. Ħankun onesta, jien hekk toġobni taf, kif int, kalmu kwiet għax xi kultant iġġibni f'posti. U jien nieħu gost miegħek għax iddaħħaqni u tagħmilli l-ġurnata sabiħa. Ara, naħseb indunajtu, aħna tnejn veru differenti. Jien storbjuża u Max kwiet. Imma irna ħbieb kbar u nħobbu lil xulxin xorta waħda. Max, kif kont jien Betlem fil-lejl tal-miliet, nimmaġinani li kont inkun l-iktar raja storbjuża, kont naqbad dak il-ħorn ta' meta jiġi l-lup u għannaġ u nibda ndoqqu u narma najjat u mu minn hemm ma xtwielet il-Messija. Mhux hekk u kont werwer u tħarrab nofs in-naċ. Forsi għandek raġun, imma naħseb jien il-mar kien jugost jisma' dal-ħoss tal-ħorn. U minn fejn ġibta din l-mħarja pl-istorbju. Żgur li mhux hekk. Il-ħmier sensittivi ħafna l-istorbju u jaħarbu lem jekk jinħasdu. U sa fejn nafin il-ħmar kwiet kien kemm meta ġar lil Marija lejn Betlem u kemm fil-ar. Veru, anke Marija kienet miġbura ħafna dak il-lejl, iżomni tarbija fiħdana u tos kull ħaġa tal-aġeb li qed isseħħ qudiema. Eżatt, Marija kienet maquda ħaġa waħda malla u kienet taf tinġabar fit-talb u fis-silenzju. Kien għalhekk li kienet kapaċi tisma' dak li kellu xejdilha l-mulej u taċċetta bil-qalb il-missjoni li sejħilha għaliha. U Giuseppi? Giuseppi kien tassew raġel silenzjuż. Anqas kelma aħda minn tiegħu ma nsibu fil-Bibja. Alla dejjem kellem lil Giuseppi fis-skiet fil-ħolm. Isu naqab bħalek dan, dejjem kwiet, f'dinja għalik, dejjem mitluf fil-ħolm. Imma s-silenzju ta' Giuseppi jattina messaġġ qawwi ta' fidi u bidjenza. Naħseb tibda tikkonvinċini. Ħanamel 5 sekondi bi kwieti. Ejja, ibdot. Wieħed, tnejn, tlieta. 4, 5, u wisq diffiċli għalija. Taf li bla paċenzja u bdejtu twisq bil-mod. Imma jkolli ngħid li llum tom tiżjed mis-soltu. U rajja, jiġifieri inti taħseb li xi ftit storbju m'għamlux. Taħseb li ma kinux eċitati sakemm waslu salar. Iva da żgur li kienu eċitati. Marru jħaffu lejn l-ar. Imma żgur li malliraw li tarbija fil-maxtura siktu u aduraw lil Ġesu fis-silenzju. U 3 slaten. Ma naħsibx li kienu kwieti, lanqas laħqu waslu Betlem li mhux kulħadd sema bihom u spiċċaw Demerodi. Alexa, biex dawn imxew wara kewba, kellhom bżonn ħafna paċenzja. Kien biss fil-kwiet u riflessjoni li setgħu jarfu x'kienet jgħidilhom Alla u jaslu ħdejn Ġesu bis-sliem. Mbagħad offrewlhom il-rigali tagħhom. Alexia, l-akbar rigal li ta' weslata maġi kien is-silenzju, għax kultant is-silenzju u rigal l-aktar sabiħ. Wara li sabu lil Ġesu, dabru rasum fil-kwiet u kien dan is-silenzju u l-azzjoni fuqta ta' Giuseppi li salvaw lil Ġesu minn idejn Erodi. Sewwet tgħid xi kultant il-kliem żejjed jista' joħloq ħafna tbatija. Taru Max kemm jallimni l-iskola, il-knisja, kull imkien. U inti lili dejjem tfakkarni li l-ferħ għandu leħen. Għax lanġli ma kienu sejk tal-kollox u xi ftit jew wis ħasduhom lir-rajja fil-lejl tal-miliet. Allura forsi l-ġenna hi xi ftit storbjuża u xi ftit kwieta. Bħalna tnejn. U intom? Intom bħali storbjużi jew bħal Max kwieti? Forsi għandhom naqra minn tnejn, għax Alla għamil kulħadd differenti, imma jħobna l-istess. Alla jħobna aħna kif aħna, storbjużi, kwieti, sinjuri, foqra. Niġu minn fejn niġu. Alla jħobna u jaħfilna għakke meta nagħmlu l-iżbalji u naqgħu fi dnub.
Importanti li aħna nagħmlu bħalu u nħobbu lil kulħadd, anke dawk li huma differenti minna jew dawk li jonqsuna, bekk inkunu nies li veru noġbu lilu, kif qalu l-anġli u jkollna f'qalbna l-paċi tal-mulej. Tajjeb, Max, tridx din id-darba it-tħabbira tal-miliet ngħiduha flimkien, bil-ferħ, mingħajr storbju żejjed. Ngħiduha speċjalment għal dawk li dan il-miliet mhuwiex sabiħ għalihom, li forsi tilfu l-xatt li jħobbu, li huma wieħedhom, li kellhom jaħarbu minn darhom minħabba l-gwerer. Ngħiduha għal dawk li ma jifhmux is-silenzju talla quddiem il-problemi fil-ħajja tagħhom. Ngħiduha biex infakruhom li Alla għandu leħen il-vuċi talla jisimha Ġesu, il-kelma talla li saret bniedem. Infakruhom li din il-festa turina li Alla diġà tkellem u jekk nifqu ftit mill-istorbju u l-ġentajietna, jekk nidħlu ftit fis-silenzju quddiem il-preżenza tiegħu, jekk niftħulu qalbna, Alla jkellimna għax Alla diġà bata magħna u għalina. Alla diġà salvana, Alla huwa dejjem qrib tagħna. Glorja l-Alla fil-għoli ta' smewiet u l-paċi fl-art lil-medmin li joġbu lilu. Viva Ġesu Bambin! L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu Amen. Il-paċi magħkom. Nirringrazzjaw il-dawn it-tfal li tawna tħabbira sabiħa ta' twelid ta' Ġesu, stidnuna wkoll li nieqfu ftit fis-silenzju naduraw dan il-misteru kbir tal-imħabba ta' Alla. Fil-bidu ta' din is-sena niftakru fit-talba li għallimna San George Preka. Grazzi Sinjur Alla u għaffirli Sinjur Alla. Eħenna lina Alla li jista kollox jaffrinna d-nubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Glorja l-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art lil-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuġġieq, irrodulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. U li Alla sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf tal-Alla bin il-Missier. Inti tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina, inti tneħħid nubiet tad-dinja il-qattalb tagħna, inti li qiegħed fuq l-lemin tal-Missier ħenna lina, għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu, mal-Ispiritu Santu, il-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla inti rid li l-imqazza Marija ssirhom mibnek u tibqa' verġni u hekk offrejt lil bnedmin kollha l-ġid ta' salvazzjoni għal dejjem. Għamel nħossu l-qawwa tat-talb tagħha lina, aħna li lqajna lil min tagħna l-ħajja. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. A reading from the books of Numbers. The Lord spoke to Moses and said, "Say this to Aaron and his sons. This is how you are to bless the sons of Israel. You shall say to them, May the Lord bless you and keep you. May the Lord let his face shine on you and gracious on you. May the Lord uncover his face and bring you peace. This is how they are to call down my name on the sons of Israel. The word of the Lord. Thanks be to God." Salm responsorjali. Responsu, iħenna lina Alla u jberikna. Iħenna lina Alla u jberikna. Iħenna lina Alla u jberikna. Idawwar għal fuq naddija ta' wiċċu biex jinarfu fuq l-art triqatek, fost il-ġnus kollha salvazzjoni tiegħek.
Flimkien, iħenna lina Alla u jberikna. Jitennew il-ġnus u jannu bil-ferħ, għax triġi l-poplu jbissewwa, u l-ġnus fuq l-art inti tmexxihom. Flimkien, iħenna lina Alla u jberikna. Ifaħruk il-popli u Alla, ifaħruk il-popli kollha, iberikna Alla u tibża minnu, l-art kollha minn tarf għall-ieħor. Flimkien, iħenna lina Alla u jberikna. Qari mill-Ittra ta' San Pawlu Apostlu lil-Galatin. Ħuti, meta waslet il-milja ta' żmien, Alla bagħat lill-ibnu mwielet minn mara, imwielet taħt il-liġi, biex jifdil il-dawk li kienu taħt il-liġi, biex ikollna l-adozzjoni ta' wlied. U għax intom wlied, Alla bagħat l-Ispirtu ta' ibnu f'qalbna jgħajjat Abba missier, u bekk m'intix iżjed irsir, iżda iben, u jekk iben werrit ukoll bil-grazzja t'Alla. Il-kelma tal-mulej. Alleluja, alleluja. Alla fl-modi kellem lill-missirietna ħafna drabi u b'ħafna manjieri permezz tal-profeti. Issa f'dan l-aħħar żmien huwa kellimna permezz ta' ibnu. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien ir-rajja marru jaġlu u sabu l-Marija u l-Ġuseppi bit-tarbija minduda f'maxtura. Kif raw dan bdew jarfu b'kull ma kien intqallilhom dwar dik it-tarbija. U kull min semaħħom baqa' mistaġeb dak li qalulhom ir-rajja. Marija min-naħa tagħha baqgħet tost f'qalba dawn il-ħwejjeġ kollha u taħseb fuqhom bejna u bejn ruħha. Ir-rajja mbagħad reġgħu lura isebħu u jfaħru l-Alla għal kull ma kienu raw u semgħu kif l-anġlu kien qalilhom. Meta wasal it-tmien jum biex lit-tifel jagħmlulu ċirkonċiżjoni semmewh Ġesu bl-isem li kien taħ l-anġlu qabel ma tnissel fil-ġuf. Dini il-kelma tal-mulej. ċelebraw it-twelid ta' Ġesu, aħna nfakru lil mama tiegħu llum qegħdin nagħmlu l-festa ta' Sitna Marija Omm Alla. Omm Ġesu li huwa liben ta' Alla magħmul bniedem, allura il-mama tiegħu hija Omm Alla x'bina huwa Alla magħmul bniedem. U fil-Vanġelu jadna kemm smajna minn San Luqa hemm nota dwar il-mama ta' Ġesu. Marija min-naħa tagħha baqgħet tos f'qalba dawn il-ħwejjeġ kollha u taħseb fuqhom bejna u bejn ruħha. U din il-frażi mill-Vanġelu ta' San Luqa tikkonferma dak il-messaġġ sabiħ li jippruvaw iwaslunna b'tant ħila iż-żgħażagħ tagħna llum fil-bidu ta' din iċ-ċelebrazzjoni qabel ma bdejna l-Qudiesa. Għandna bżonn is-silenzju biex nisimgħu il-kelma ta' Alla li tħabbat fuq il-bieb tal-qalb tagħna u titlob minna mhux biss li aħna nkunu bħal Alla, imma li nieħdu ħsieb xulxin.
Kemm ħaġa sabiħa li aħna din l-istedina ta' Alla nożżuha f'qalbna u nibqgħu naħsbu fuqha bejna u bejn ruħha. U l-awgurju tiegħi fil-bidu ta' din is-sena ċivili l-2026 hija li aħna nerġgħu nisimgħu il-qari li sar bl-Ingliż tant sabiħ u li jagħtina l-barka ta' Alla fuq il-poplu tiegħu skont il-ktib tan-Numri. Ibirkek il-mulej u jħarsek. Jixħed il-mulej id-dija ta' wiċċu fuqek u jurik il-ħnina. Iħares lejk il-mulej bimħabba u jagħtik is-sliem. Il-mulej għallem lil Mosè u Aaron kif ibirku lill-poplu tiegħu. U l-awgurju tiegħi hija li aħna unawguraw lil xulxin lil mulej iberikna u jħarisna li jixħed id-dija ta' wiċċu fuqna u jurina l-ħnina, li ħares il-mulej lejna bimħabba u jatina sliem, aħna u nitolbu din il-barka fuqna, fuq uliedna, fuq iż-żgħażagħ tagħna, nagħmlu ħilitna biex dawn il-barkijiet ngħixuhom aħna. Qed nitolbu l-Alla biex iħares lejna u jberikna. Ejjew inħarsu lejn xulxin u nbirku lil xulxin. Alla iberikna anke permezz ta' xulxin. It-talba tiegħi din is-sena hija li nkunu tassew barka għal xulxin. Aħna minn aħna, ġenituri ma' uliedhom, l-ulied mal-ġenituri, u n-nanniet, żgħażagħ bejniethom, il-miżżewġin, il-maħbubin, is-soċjetà bejnietna. Jalla aħna nkunu barka għal xulxin. U biex niftehmu, biex nifhmu wkoll x'inhi din il-barka, xi tfisser li nkunu barka għal xulxin. L-ewwel nett li aħna ikonna dal-istint li nħarsu lil xulxin, nipproteġu lil xulxin. Ibirkek il-mulej u jħarsek. Jiena wkoll se nipprova inħarsek, nipproteġik din is-sena. Jixħed il-mulej id-dija ta' wiċċu fuqek u jurik il-ħnina. Kemm ħaġa sabiħa li f'din is-sena li għadna kemm bnejna nuru lil xulxin il-ħnina, mhux ir-rabja jew il-vendetta jew lejra, imma l-ħnina. Id-dinja għandha bżonn tal-ħnina. Iħares lejk il-mulej bimħabba u jagħtik is-sliem. Jalla l-ħarsa tagħna lil xulxin kun ħarsa ta' mħabba. Ħafna drabi inkunu mitlufa fuq is-social media, nagħmlu l-interazzjoni tagħna permezz tas-social media, hija ħaġa tajba, ħaġa qaddisa, imma kemm hemm bżonn ukoll li l-ħarsa tagħna tkun ħarsa ta' mħabba. Xkultant minn wara il-media, is-social media, nafu li s-sentimenti ikunu naqriżiet negattivi. Ejjew inħarsu lejn xulxin biħniena u bimħabba. Id-dinja għandha bżonn tal-ħnien, għandha bżonn tal-imħabba. Nitolbu wkoll li din is-sena tkun sena fejn it-talb li se nagħmlu llum f'jum il-paċi jagħmel sens u jsir realtà. Mhux biss fl-Ukrajina u fl-Art Imqazza, imma f'tant postijiet oħra tad-dinja. Jiena nixtieq ukoll nieħu l-opportunità biex nirringrazzja l-benefatturi kollha ta' din id-dar. Hija tradizzjoni qaddisa li nibdew is-sena hawnhekk fejn hawn 151 resident u residenta. Fejn jaħdmu 280 persuna. U nitolbu biex mhux hawnhekk biss imma fl-erba' djar oħra li għandha d-dar tal-Providenza huwa netwerk ta' preżenza, ta' solidarjetà u ta' għoża, ta' promozzjoni ta' dinjità ta' ħutna, ta' dinjità umana ta' ħutna, tal-awtonomija tagħhom in kwantu possibbli u neċessarju. Jiena nixtieq nirringrazzja l-poplu Malti Wawċi f'dan il-jum verament xitwi
u għomdu kisa biex l-imħabba tal-qalb tagħna tkun dik li turi għoża u propju it-tanniqa ta' min jifhem u jgħin. Jina nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox, jaħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, imnisser minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnisser mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mismewiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. U għal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuħ għalina bata ta' Ponzju Pilatu, mietu difnuh u fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza. U tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li hu meqjum u mweġġa fl-imkien mal-missier u mal-liben u li tkellem fom mill-profeti. U fi Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika nistqarma mudija waħda l-maħfra tan-nubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ejjew niftakru fil-mama ta' Ġesu illum u nitolbu għad-dinja, għal-paċi fid-dinja, għal-residenti ta' din id-dar, għal-benefatturi kollha tagħna u nitolbu flimkien. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-missier li jista' kollox. U Alla inti fit-tjubitek tibda kull ġid u twasslu fil-milja kollha tiegħu. Għamel li aħna niċċelebraw il-festa tal-imqazza Umm Alla, inħossu l-ferħ tal-grazzja li inti żrafina u nitennew bil-frott kollu tagħha bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna l fuq, niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewa b'xiraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irrodulek ħajr. U nfaħruk, inberkuk, u nxandru l-kobor tiegħek fit-tifkira solenni tal-maternità ta' Marija dejjem Verġni li nislet li ben il-waħdini tiegħek bil-qawwa tal-Ispiritu Santu u bla ma tifset il-glorja ta' ġbubita ta' lid-dinja d-dawl ta' dejjem Ġesu Kristu Sidna. Bih ifaħru l-kobor tiegħek l-anġli, iqimuk id-dominazzjonijiet, jitredu qudiemek is-setat, il-kol ferħana jfaħruk is-smewwiet mas-serafini u l-qawwiet tas-sema. Flimkien ma' tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima intennulek. Qaddis, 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 u li Alla tal-eżerċiti, ismetu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-għoli tas-smewwiet,
imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fl-oli ta' smewi. Għaddis ta' sewint mulej, inti lajn ta' kull dusija. Għaddis għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien sejnata biex minn rajħibati, ħal ħobs, ratti l-ħajr, qasam, tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi reġarat il-ħajr, tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidi, inħabru l-mew tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodulek ħajra xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa' fl-imħabba fl-imkien mal-Papa l-jum miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistoqli, mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, fl-imkien mal-Veġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apposti u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox fl-imkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu li fallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritin kif is-sema ekda fl-art. Obżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru li minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fi tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fi tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għadt l-apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem nagħtikom is-sliem tiegħi la tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu laqda li jintrid fija int li tajxu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem ma'kom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi n-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi n-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi n-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj, bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu, intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem għaddis tiegħek eħlisni miħtieti kollha u minn kull ħażen, żomni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li nitqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek, ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda ħnina tiegħek tkun għalija ħarsin u l-fejqan
ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf talla, danu li neħid nubiet tad-dinja, ħenin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol ta' tis-saqaf tiegħi, iżgħid biss kelma waħda u ruħi tkun il-fejn.
Nitolbu. Kolna ferħana mulejt qarbinna bis-sagrament tiegħek. Għamel li nitqarbina tkun tiswilna għal ħajja ta' dejjem, lilna li għandna x-xorti nistqarru li l-Imqazza Marja Dejjem Verġni hi Omm ibnek u Omm il-Knisja bi Kristu Sidna. Eccellenza, nixtieq nieħu l-opportunità biex nirringrazzjak li ta' kull sena tiġi tiċċelebra din l-Ewkaristija magħna fil-bidu ta' din is-sena l-ġdida. Jiena wkoll f'isem id-Dar ta' Providenza nawgura sena tajba lil kulħadd u jalla jkollna sena biktar paċi, biktar imħabba. Nirringrazzja wkoll bil-qudiem lill-benefatturi kollha tagħna li se jkunu qed jissapportjaw il-ħidma tagħna llum permezz tal-Maratona Festa ta' Ġenerożità. M'għandix dubju li l-poplu Malti li għal 60 sena sħaħ sostna l din id-dar se jkompli jagħmel dan anke illum u tul is-sena kollha. Walhekk nirringrazzjakom bil-qudiem. U issa xtaqna nagħtu rigal ċkejken lil żewġ titfal Alexia u Max li għamlulna il-prietka illum fil-bidu ta' din il-qudiesa. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Is-sena tajba lil kulħadd. B'hekk naslu fit-tmiem l-ewwel qudiesa ta' din is-sena 2026 mid-Dar tal-Providenza. Dan il-jum huwa sinonimu wkoll mal-Maratona Bris id-Dar tal-Providenza. Min jixtieq jagħti donazzjoni lil din id-dar li ilha tagħmel ħafna ġid għal diversi snin jista' jew jiġi direttament fid-dar ġewwa Siġġiewi jew nkella jidħol fuq il-website dartalprovidenza.org. Tista' wkoll tibgħatu ċekk indirizzat lil din id-dar. Ma ninsewx li f'dan il-jum il-Knisja tfakkarna f'Ommna Marija Omm Alla kif ukoll fil-Jum Dinji tal-Paċi. Il-Papa Eljun 14 spiss ifakkarna li Alla iħobb lil kull persuna individwalment kif inhi u li l-ħażen ma jkollux l-aħħar kelma. Mulej, għatina il-paċi tiegħek, dik il-paċi li inti biss tista' tagħti lil dawk li lesti jiftħu qalbhom għalik, lil dawk li bit-tama iridu jaħfru id-djun taħuthom, lil dawk li ma jibqgħux torox għall-lajta tal-ifqar. Marija Omm Alla u Omm l-Umanità, ħu ħsiebna u ressaqna lejn ibnek Ġesu. Min qalbna nawguraw lilkom u lill-familji tagħkom is-sena tajba mimlija saħħa, paċi u barka.